Għall-ewwel darba f'56 sena, il-Via Crucis fjum il-ġimgħa l-kbira ma saritx fil-Kolossew ta' Ruma, iżda saret f'Pjazza Vojta quddiem il-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan minħabba restrizzjonijiet imposti kaġun tal-coronavirus. Normalment, iċ-ċerimonja tat-Triq tas-Salib tiġbed il-folol tan-nies, iżda l-kuntrast fiċ-ċerimonja tal-ġimgħa mingħajr il-preżenza fiżika tal-Pellegrini kien evidenti ferm. Il-Papa Franġisku mexxa l-qari tal-14 stazzjon tal-Passjoni f'ambjent mill-aktar suġġestiv f'dan il-perjodu ta' dulur li qed taffaċċja l-umanità kollha. Il-meditazzjoni tħejjit mill-kappella tal-ħabs Due Palazzi, mill-belt ta' Padova, mill-Veneto, reġjun fit-tramuntana tal-Italja, mill-qud severament mill-COVID-19. Fost dawk li ħejjew ir-riflessjonijiet fuq il-passjoni u kif huma riflessi fuqhom personali, kien hemm 5 priġunieri, il-familja ta' vittma ta' omiċidju, bint priġunier b'sentenza ta' omor il-ħabs, ħabsi ieħor, gwardjan u qassis li kien ikkundannat għal ħabs iżda mbagħad inħeles. Is-salib inġar madwar l-obelisk fil-qalba tal-Pjazza tal-Vatikan lejn il-bieb il-kbir tal-Bażilika ta' San Pietru f'passaġġ imdawwal bil-fjakli. Fil-portiku tal-Bażilika, is-salib ingħata lill-Papa għall-aħħar stazzjon ta' Triq tas-Salib fejn wara tal barka papali lid-dinja kollha.